Ħadd it-tajjeb. Illum l-ewwel jum ta' Awwissu u 18 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi mill-Knisja ta' San Giuseppe Ħaddim fix-Xemxija. Jikkonċelebra Patri Valentin Kallija li jieħu ħsieb din il-Knisja u l-komunità. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nilqakom għal din il-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija flimkien mill-Knisja ta' San Giuseppe Ħaddim ix-Xemxija. Nsellem il dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-televiżjoni jew mezzi soċjali u nistedinkom biex flimkien infaħru nirringrazzjaw il-Alla u fl-istess waqt niftħu qalbna wkoll għall-kelma tiegħu biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqaddsa Marija Dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi fnat l-medmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalli u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u jekk jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien fid-deżert, il-ġemgħa kollha ta' Ulied Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aaron. Ulied Iżrael qalulhom: mhux li mitna bit il-mulej fl-art tal-Eġittu, meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħobs bix-xaba. Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ din il-ġemgħa kollha? Il-mulej imbagħad qal lil Mosè: ara, se nibatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għall-ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Jien smajt it-tgergir ta' Ulied Iżrael. Kellimhom u għajdilhom: fil-għaxija tieklu l-laħam u filgħodu tixbaw bil-ħobs. U tkunu tafu li jiena l-mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qata summin tittajjar fl-għoli u għattiet it-tinet kollha. U filgħodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinet. Meta din in-nida għabet fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqieqa isa ġlata fuq l-art. Malli Ulied Iżrael raw dan, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: manu, għax ma rfux x'inhu. Mosè qalilhom: dan hu l-ikel li l-mulej tagħkom biex tiklu. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna mis-sirijietna, inxandruh lin-nisel ta' warajhom. Tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-ġubijiet li jagħmel flimkien il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Imma hu ordna sħab fl-għoli u fetaħ bwieb is-smewiet u xita ta' manna batilhom xiklu. Tom il-qamħ mis-sema flimkien il-mulej tom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbenin, ikel bix-xaba batilhom u daħħalhom fl-art imqazza tiegħu fuq l-għolja li kisbet il-leminija tiegħu flimkien il-mulej tom il-qamħ mis-sema. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jiena dan ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma ġġibux iżjed ruħkom skont ma jġibu ruħhom il-pagani bil-bluwa ta' moħħhom. Imma intom mhux hekk tallimtu l-Kristu, jekk intom smajtu u tallimtuh skont il-verità li f'Ġesu. Jiġifieri li għandkom twarbu l-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżaw il-bniedem il-qadim imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri qarrieqa u li għandkom tiġġeddu tibdila spiritwali tal-fema tagħkom u tilbsu l-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil Alla. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien in-nies meta ntebħu li fuq id-dgħajsa la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnaum ifittxu l-Ġesu.
U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsew, Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu eġibhom, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bnedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsew x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. Weġibhom Ġesu, l-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Qalulu x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk, x'sejjer tagħmel? Missierietna kielu l-manna fid-deżert bħal m'hemm miktub tom jieklu ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu, tassew ngħidilkom mhux Mosè takom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu huma, Sinjur, għadina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu, jiena hu il-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Il-kelma tal-mulej. Nisimgħu ta' spiss fi żmienna min jgħid kemm sirna materjalisti li jfisser speċjalment fil-pajjiżi Onja illi ħafna min-nies ifittxu li dejjem ikollhom jakkwistaw aktar, qatt huma kuntenti bli għandhom imma dejjem ifittxu illi ikollhom xi ħaġa oħra. Aħna ngħidu sirna, imma jekk nagħtu ħarsa lura nindunaw bħalma rajna fl-Evanġelju llum skont San Ġwan li din kienet ukoll it-tendenza fi żmien Ġesu. Propjament mhux sirna imma qiegħda naqra fil-ħajja tal-bniedem din. Fil-fatt Ġesu meta ra il-folla nies warajh u li jara fil-qalb fehem għal xiex kienu ġew warajh. Dawn in-nies kienu l-istess nies illi Ġesu kien għamel il-miraklu magħhom meta tema l fuq minn 5,000 ruħ b'5 ħobżiet u 2 ħutiet. U għalhekk in-nies kienu kielu u xebgħu. U Ġesu hekk jgħidilhom lin-nies, intom ġejtu warajja il għaliex kiltu u xbajtu. Intom qed timxu warajja issa il għaliex bli għamilt jien tajtkom dak li ridtu, dak il-ħin. U allura tgħidu tajjeb, nimxu warajh u jkollna dak li għandna bżonn. U għalhekk Ġesu lin-nies jgħidilhom għalhekk intom qed timxu warajja. Imma mbagħad jgħidilhom tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Rid jurihom Ġesu illi il-ħażin mhux għax huma ifittxu dak li għandhom bżonn fil-ħajja. Imma jekk dan isir l-uniku skop mhux il-bżonn biss imma li jkollhom li jakkwistaw u jinsew dak li hu l-iktar importanti, hemmhekk ikunu żbaljati, hemmhekk ikunu tilfu in-nies id-direzzjoni. U għalhekk Ġesu jgħidilhom tħabtu għal dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Issa, il-kliem ta' Ġesu huwa messaġġ importanti anki għal ħajja tagħna llum. Aħna jista' jiġrilna illi nitħabtu għal ħafna affarijiet li huma tajbin.
U nixtieqkom tinnotaw dawn in-nies meta ġrew wara Ġesu mhux għal ħaġa ħażina, għal ħaġa tajba. F'Ġesu ma fittxewx xi ħaġa ħażina, anzi xi ħaġa tajba. Firri tħabtu għal dak li hu tajjeb. Imma jista' jiġrilna aħna li nitħabtu ħafna għal dak li hu tajjeb fih innifsu, mhux għal ħażin. Imma tant inkunu meħudin dan it-taħbit tagħna li nitilfu dak li huwa l-iktar importanti u li isna aħna nidħlu f'dan il-ħsieb dejjem f'moħħna illi rridu ikonna nakkwistaw iktar ma jkollna, iktar ma nkunu komdi, iktar aħjar fil-ħajja. Laru meta dan ifixkilna milli napprezzaw tassew dak li hu l-iktar importanti u sabiħ fil-ħajja. U dan kultant jeffettwa anki l-mod kif inħarsu aħna lil oħrajn. Ġifieri jekk inti tħares lejn in-nies u tara biss fihom x'tista' takkwista, x'tista' tikseb minn għandhom, il-pjaċir li jistgħu jagħtuk. U daqshekk in-nies ifissru biss hekk, tindunaw li jkun daħal proprju f'din il-mentalità li inti lill-oħrajn tħares lejn l-oħrajn biss biex tara x'takkwista. U naraw anki dan kultant fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, anki fit-talb tagħna. Kit-talb tagħna huwa biss għandi bżonn hekk u bżonn hekk u bżonn hekk. U nieqfu hemm isna dal-bżonnijiet tal-ħajja ta' kuljum u hekk biss inkunu qegħdin ħarsu anki lejn Alla bħala dak li jagħtina biss dak li għandna bżonn issa bħalma dawn in-nies marru wara Ġesu biex ikompli jagħtihom x'jieklu. Li għamlu tajjeb dawn in-nies huwa li daħlu fid-dialogu ma' Ġesu u anke meta kritikhom komplew jistaqsuh biex ikunu jafu aktar. U jagħmlu dik il-mistoqsija tant importanti x'għandna nagħmlu. Naħseb u importanti li nagħmlu aħna fil-ħajja tagħna, x'għandna nagħmlu aħna. U Ġesu jgħidilna x'għandna nagħmlu. Jgħidilna inqedu l-ewwel dak li hu l-iktar importanti fil-ħajja. U l-affarijiet l-oħra daqskemm jgħinuna biex ngħixu dak li hu l-iktar importanti. Jekk naħsbu ftit il-valuri li vera jagħmlu l-ħajja sabiħa bħal l-imħabba, bħal ferħ, bħal paċi u s-serenità, dawn ma tixtrihomx bil-flus, ma jinxtrawx. Dawn tista' tgħixhom imma ma trix tħalli affarijiet oħra jfixkluk milli tgħixhom. U għalhekk Ġesu jgħidilna tħabtu għal dak li huwa l-iktar importanti. U nafu aħna li meta nsibu lilu hemm fih insibu l-milja ta' dak li f'ħajjitna huwa l-aktar importanti u ta' dak li jagħmel il-ħajja tagħna sabiħa. U għalhekk tajjeb li nagħmlulu din it-talba llum il-Ġesu, nitolbuh biex aħna nitħabtu għal dak li huwa l-aktar ta' valur fil-ħajja, nużaw l-affarijiet l-oħra daskemm jgħinuna tassew ngħixu dak li hu l-ikbar ta' valur fil-ħajja u ma nħallux l-affarijiet li jkollna jew il-ħerqa biex ikonna ifixkluna milli nożżu tassew u napprezzaw dak li huwa l-isbaħ fil-ħajja. Se nqumu bil-wifqa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla daw minn dawl
alla veru minn alla veru, imnissel mux mamu natura waħda mal-missier u bieħsar kollox. Nizel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata tat Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum għamen bejn l-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jeġa jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mlejlijat il-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li hu meqjum u weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumu lej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li aħna nitħabtu għal dak li huwa l-aktar importanti fil-ħajja u fik insibu il-milja ta' ħajjitna nitolbu. Nitolbuk mulej biex naħdmu dejjem għal rikonċiljazzjoni ibbażata fuq il-ġustizzja, fuq ir-rispett tal-ħajja, id-dinjità u drittijiet ta' kull bniedem, fuq l-onestà u fuq l-integrità nitolbu. Ejna mulej biex dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta dawk li qed jirċievu l-kura wkoll barra. Nitolbu speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija biex inti tieqaf magħhom tagħtihom l-appoġġ u is-sapport li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom u tagħti l-faraġġ lil familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqas sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom.
Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajl il-mulejja latana. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem mi tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mli Alla tal-eżerċitu. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Birek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-għoliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la daħħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieба ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Ħarisni għal-ħajja ta' dejjem, Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Ibqa' għejn dejjem u lej il-dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid għatihom ukoll jkun jistħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja dedikata lil San Giuseppe Ħaddiem fix-Xemxija. Ta' min insemmu li skont id-dokumenti li jeżistu fl-istess post li llum insibu din il-Knisja fix-Xemxija fl-imoddi kien hawn żewġ knejjes oħra. Kappella li kienet tagħmel parti minn residenza tas-sajf ta' familja u li mbagħad il-kappella nxtrat mill-Patrit Kapuċċini fl-1935. U knisja oħra li mbniet fis-snin 60 flok il-kappella minħabba żieda fl-iżvilupp u l-popolazzjoni li kien hawn f'dawn l-inħawi. Eventwalment il-knisja li kienet inbniet fis-snin 60 twaqqet u fil-bidu ta' snin 90 inbniet il-knisja li minna illum xandarna l-quddiesa. Dan sabiex tkun tista' tilqa' għal ħtiġijiet tal-komunità tax-Xemxija. Qabel intemmu din ix-xandira, infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta biex tkompli tgħin lil persuni u l-familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nitolbu għal persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.